Kważi 90% tat-tfal morda bil-lukimja u n-nisa b'kanċer tas-sider f'Malta qegħdin ifiqu minn din il-marda kifra. Sostna dan il-professur Christian Sherry waqt konferenza li tellet fiċ-ċentru tal-onkoloġija Sirqent Nimamo bit-tema ta' din is-sena tindrizza l-esperjenza tal-pazjent tul l-istadju kollha ta' trattament. Ħares lejn kanċers partikolari, pereżempju l-lukimja fit-tfal, il-breast cancer fin-nisa, success rate titla' arka 85-87%. F'kumment ma' One News, il-professur Sherry spjega li dawn iċ-ċifri pożittivi qed jinkisbu bis-saħħa ta' trattamenti avvanzati li pajjiżna qed jagħmel użu minnhom. Fost dawn hemm dak imsejjaħ targeted treatment. Din hija trattament tat-tumur, mhux skont it-tumur, mhux għax jekk għandek breast jew għandek colon, imma skont ġewwa x'għandu ħażin. U hemmhekk għandna trattamenti li jistgħu jittargetjaw. Hemm trattament ukoll li jissejjaħ immunoterapi li inti tuża ċ-ċelluli tiegħek stess kontra l-kanser. Il-professur Sherry spjega li madwar id-dinja wieħed minn kull żewġ persuni taħt is-60 sena jkollu jħabba twiċċu ma' xi tip ta' kanċer. Dan jonqosal wieħed minn kull 3 persuni għal dawk li għandhom 60 sena jew aktar. Sissa dawk li twildu qabel 1961 kellhom riskju ta' xi 1 in 3. Illum dawk li ta' wara għandna riskju ta' 1 in 2 li f'ħajjitna jkollna l-kanser. Raġuni partikolari l-iktar raġuni li hija li aħna qed ngħixu iktar, għalhekk ma tkun qed tgħix iktar għandek ir-riskju. Dan ifisser li f'pajjiżna madwar 2000 persuna fis-sena jimirdu b'kanċer. U waqal ukoll li 40% tal-każijiet huma kollha prevedibbli għal stil ta' ħajja tajba b'eżerċizzju fiżiku u ikel bnin. 40% tal-kansers attwalment huma dawk il-kansers li jissejħu avoidable cancers, tista' tifidhom. Huma l-affarijiet li nafu, ħafna minna nafu, tipjib il-xorb alkohol, l-obeżità, ma tantx in-nies jidaħlu l-obeżità għandha x'aqsam mal-kanser, inuqqas ta' exercise u wkoll inuqqas ta' ikel tajjeb. Għal din il-konferenza attendet ukoll il-President Mary Louise Colero Preca. Hija faħret lil dawk kollha li qed jaħdmu favur iktar titjib f'dan il-qasam u saħħet sabiex issir iktar riċerka.